Kienu 1717 il-Maltin li jgħixu barra minn Malta intitolati li votaw fl-elezzjoni ġenerali ta' nhar 3 ta' Ġunju illi użaw ir-rati sussidjati tal-Air Malta biex jivvjaġġaw lura f'pajjiżna u eżerċitaw id-dritt tal-vot. Uħud minnhom ivvjaġġaw bil-familjari u dawn ammontaw għal 335 persuna oħra. U bekk l-ammont totali ta' Maltin li ritornaw f'pajjiżna l-jum tal-elezzjoni ammontaw għal 2052. Il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta offrit rata sussidjata ta' €9 lil Maltin li jgħixu barra minn xtutna minn kwalunkwe destinazzjoni li tira liha bejn l-24 ta' Mejju u s-7 ta' Ġunju, fil-waqt li saru l-arranġamenti għal titjiriet żejda minn Brussell u Lussemburgu. Londra kienet l-iktar belt li minna waslu Maltin biex jivvotaw. Bl-ikbar ammont ta' passiġġieri waslu minn Heathrow u Gatwick b'771 u 266 Malti rispettivament. It-tielet l-iktar ajruportu li minnu telqu l-votanti għal pajjiżna kien Brussell bi 398 passiġġier, ġifieri 19% tal-votanti illi ġew barra minn Malta. B'kollox il-Maltin waslu minn 21 ajruport differenti fuq titjiriet diversi tal-linja nazzjonali tal-ajru.